Qodwa t-tajba. Nilqakom għal-qoddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Isem tal-missir u tal-iben u tal-ispirtu s-santu. Amen. Il-paċi ma'kum. Miak ukoll. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitejjew tajjeb għal niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqarlalla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħek tiegħi, ħtiegħek tiegħi, bl-akbar ħtiegħek tiegħi. Għalhekk nitlob li l-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulejja Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla li tista' kollox aħna qegħdin nagħtu qima lill-misteru tal-qawmien tal-mulejja l-ħajja. Għamil li jkun jistoqilna nġarbu l-ferħ tal-fidwa tagħna. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu s-Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li kienu xterdu minħabba l-persekuzzjoni li kienet qamet minħabba Stefnu waslu sal-Fenicja, sa Ċipru u sa Antjokja. Huma kienu jxandru l-kelma lil ħadd ħlief lill-lut biss. Imma xi wħud minnhom kienu minn Ċipru u minn Ċireni u dawn ġew minn Antjokja. Dew ikellmu koll il-Griegi u jxandrulhom l-Evanġelju tal-Mulej Ġesù. Wiet il-Mulej kienet magħhom u kbir kien lat ta' dawk li kienu emnu u daru lejn il-Mulej. L-aħbar ta' dan waslet fu dnejn il-Knisja ta' Ġerusalemm u għalhekk bagħtu lil Barnaba sa Antjokja. Meta dan wasal u ra l-grazzja ta' Alla, feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brida sħiħa ma' qudiem fil-Mulej. Għax hu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu s-Santu u bil-fidi, u ġemgħa kbira ta' nies inaqdet mal-Mulej. Imbagħad Barnaba telaq lejn Tarsu ifittex lil Sawl, u meta sabu ħadu Antjokja. Għaddew sena sħiħa fl-imkien fil-Knisja, u għalmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antjokja li d-dixxipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Faħru l-Mulej intom ġnus kollha. Flimkien. Faħru l-Mulej intom ġnus kollha. Il-Mulej ben għal Sion fuq l-għoljiet imqazza. U jħobb il-bibin tagħha aktar milla majjar kollha ta' Ġakob. Obelt ta' Alla, ħwiejet żbieħ u jgħid fuqek. Flimkien, faħru l-Mulej intom ġnus kollha. Not ir-Raħab u l-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw, in-nies tal-Filistja, Tir u l-Etjopja dawn twildu hemm. U għal Sion jingħad, il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fija u għalla l-għol innifsu iwettaqa f'posta. Flimkien, faħru l-Mulej intom ġnus kollha. Jikteb il-Mulej fil-ktieb tal-popli dan twilet hemm u jannu huma u jisfnu dawk kollha li jagħmlu fik. Flimkien, faħru l-Mulej intom ġnus kollha. Thank you.
innaċ tijej jisimaw leħni jiejt il-mulej u jina narafom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Gloria lilek, mulej. Ġerusalem ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa u Ġesu kien mixi min-naħa l-oħra tat-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Illud daru miegħu qalulu kemm seddum taqlalna ruħna jekk int il-Messija. Għajdinna ċaru tont. Weġibom Ġesu, għattilkom u intom ma temnux. L-emejjel li nagħmel jien fi semmissieri jiġdu għalija. Iżda intom ma temnux għax m'intomx min-naġ tiegħi. In-naġ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu għarajja. U jina nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. U huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li tagħhomli u akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom minn it il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Mit-tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bidna. L-aħħar parti ta' dan il-Vanġelu smajni għal ħadd li għadda is-silta b'xi mod hija kompluta kif smajni għallum għax tagħtina l-post il-ħin u anke għaliex Ġesu qal il-kliem sabiħ li smajna fil-ħadd tar-rajt tajjeb ir-rabaħadd ta' wara l-għid. L-għid kienet ix-xitwa Ġesu ovvjament immaġinaw iż-żmien ix-xita kol kesħa ma jippritkax fil-bera imma jmur fit-tempju fil-loġġa ta' Salamun xi ħaġa msaqfa u jitkellem hemmhekk jiltaqa' man-nies hemmhekk u hemmhekk il-lut jistaqsuh ċaru tont jekk int il-Messija. Għajdinna ċaru tont. U Ġesu jiftaħ qalbu dwar kif aħna inkunu miegħu u tiegħu. L-ewwel nett isejħinna naġ. Mela huwa rraj. U jgħid intom m'intomx minn naġ tiegħi. Qed jgħid hekk lil min ma jridx jaċċettaħ. Mela qed jgħallimna li l-ewwel ħaġa li għandna bżonn biex inkunu naġ fil-merla tal-mulej huwa li naċċettawh bħala s-sit li m'għallem is-Salvatur ta' ħajjitna. Mhux qed jitlob minna ħajja perfetta, qed jitlob minna li aħna nafdaw fil-kelma tiegħu. Imma jgħidilna xi xtieq in-naġ tiegħi jisimgħu leħni. U jiena narafhom u huma jimxu warajja. Mela l-ewwel nettu għalli nisimgħu leħnu, aħna bil-Malti imberkin minħan huwa l-lingwa semitika li għandna li mal-ewwel naqdu li tisma' ma li tobdi. Ommok miċċo kontajtlek isma' minni jew inkella b'afsa ta' qalb ma smajtx minni ibni. Għax li tisma' hija wkoll li tobdi. Mela li nisimgħu leħen il-mulej mhux biss kwistjoni ta' minn widna jidħollu l-oħra joħroġ, imma li nobduh, nagħmlu ħilitna biex nimxu fuq dak li qed jgħidilna. Ir-risposta tal-mulej hija li se jżurna bl-imħabba tiegħu jiena narafhom l-arfien fil-lingwaġġ tal-Iskrittura huwa propju l-lingwaġġ tal-imħabba. Anke l-Madonna dwar San Giuseppe għajt ma narafx raġel, mhux għax biex qed taraħ jew ma tafx li hu raġel, imma għaliex ma daħlitx f'intimità miegħu kif ikun dan li jiena ma narafx raġel.
Allura meta Ġesù jgħid jiena narafhom mannaġġ tiegħu ifisser jiena nidħol f'intimità spiritwali ma' min jisma' il-leħen tiegħi, jagħti każu. Huma jimxu warajja, mela aħna lil Ġesù naċċettaw bħala l-leader tagħna se nimxu warajh, mhux hu jimxu warajna, jimxu anke l-Pietru qallu wara jiena mmexxi. U Ġesù wara kollox se jwiedna il-ħajja ta' dejjem. Il-ħajja ta' dejjem nibdew induquha minn hawnhekk jekk inkunu ma' Ġesù. Fil-maħfra ta' dnubietna li jagħtina, fil-grazzja li aħna nkunu ħaġa waħda miegħu fi tqarbin, fil-maħfra li nagħtu lil xulxin. Il-paċi li jagħtina l-mulej hija minn issa it-toma tal-ġenna. Tal-ħajja ta' dejjem. Mbagħad jagħtina ċertezza sabiħa. Jekk aħna nkunu miegħu ma nintilfu qatt, mhux se jabbandunana qatt. U għalhekk lis-saċerdoti l-Knisja taħdih din l-opportunità qabel jitqarb imma intom tisimgħuna ngħidha wkoll u nħeġġiġkom biex titolbuha miegħi la tħallini qatt ninfiret minnek. Din hija t-talba li Ġesù għandu bżonn minn għandna biex ma jitlaqniex, anzi hu jinsisti, ma jaħtafhomli ħadd. Għaliex għax għandi l-qawwa tal-missier, mela aħna jekk nitolbuh il-mulej se naffiġa l-ewwel hemm, imma ma nixtieqx ninfiret minnek. Ġesù iwiedna, ħadd mhu se jaħtfek minn idejja. Jiena qawwi għandi l-istess qawwa tal-missier. Il-qawwa tal-maħfra tiegħu, il-qawwa tal-imħabba tiegħu. Il-qawwa tiegħu fuq il-ħażen kollu tad-dinja. Il-ħaġa nitolbuh illum. L-ewwel li naċċettah bħala r-raj tagħna u nitolbuh it-talba li l-Knisja tpoġġi fuq ix-xoftejn tas-saċerdot qabel is-saċerdot jitqarben. La tħallinix ninfiret minnek. Ejjew nitolbu l-grazzja li aħna qatt ma ninfirdu minn Ġesù bir-rieda tagħna, imma nibqgħu siguri fit-tannieqa tal-imħabba u l-ħnina tiegħu. Nitolbu. Smana nitolbu kmulej. Nixtieq li nagħmlu talba speċjali għad-Dusija tiegħu il-Papa Franġisku f'dawn il-mumenti ta' tbatija fiżika wkoll minħabba l-irkoppa. U l-fatt li ma jistax jimxi biex il-mulej li żejnu b'ħafna erf u mħabba u modrija jagħtih ukoll is-saħħa li għandu bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu ħafna l-paċi fid-dinja b'mod speċjali fl-Ewropa, fl-Ukraina. Nitolbu biex dan il-konflitt kifer ma jinfirix. U nitolbu wkoll għall-popolazzjonijiet kollha li qegħdin ibatu minħabba d-deċiżjonijiet tal-politiċi. Nitolbu. Ismana nitolbu kmulej. Nitolbu għalina bħala soċjetà biex il-mulej ibiet minna kull violenza. U nitolbu għall-vittmi ta' kull aggressjoni, ta' kull omiċidju. Nitolbu. Ismana nitolbu kmulej. Nitolbu għal-morda kollha tagħna għall-kull min jieħu ħsiebhom. Nitolbu għal dawk li qegħdin f'kull tip ta' kura residenzjali fl-isptarijiet, fid-djar tal-anzjani, fid-djar ta' kura oħra, fid-djar ta' riabilitazzjoni jew fil-faċilitajiet korrettivi. Biex il-mulej fil-mument ta' tbatija u diffikultà tagħhom ikun ta' faraġġ għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbu kmulej. Nitolbu għal-mejtin kollha tagħna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawt dejjem jidilhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbu kmulej. Tagħtina l-grazzja li aħna nkunu parti mill-merħla tiegħek u li ma ninfirdu qatt minnek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Thank you.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Mistier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għad tiffiru l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għad jiena mulej li dawn il-misteri tal-għajt iqanqluna dejjem ħalli nrodulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun lalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżgħu ħajr lill-mulej alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħakba ninxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imgħoddi. Ġeddet il-ħolqin kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-feħ tal-għajt imxeret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu tulat mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna flori ta' smuwit. Imbirek minn ġej fi semin mulej. Osanna flori ta' smuwit. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, rattil-ħajr qasam. Tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' rattil-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għaldejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wetaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna li nalkoll nitolbu kati li nawkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni mqatzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġuseb, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk unsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna uridna nagħmlu l-iben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina. L-addaħalniex il-tġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna.
biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għad li l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li jintrid fija, jint li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisti meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek. U tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun ifejha. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Isma mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna lajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għallena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħaj lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-qudisa tal-lum.
Min nixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta, jista' jċempel fuq 25 69 91 00 jew jordna online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Noffru dan ir-rużarju għall-ommijiet kollha tagħna, ħajjin u mejtin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-Ort tal-Ġetsemani u ara l-ara tad-dem. Missierna li inti fis-smew wiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikolli trid int kif is-sema jigda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina li ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smew wiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikolli trid int kif is-sema jigda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina li ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija mmalla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru, lill-Iben, u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tal-batija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu nkoronaw il-Ġesu bix-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi sal-tnati kulli titint kif is-semgħek ta' fl-art. Ħobsna ta' kulli huma tina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min uħati għalina, li ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben, u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw. Fir-raba' misteru minn tad-batija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mgħobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi sal-tnatek. Ikulli tritint kif is-semgħek da fl-art. Ħobsna ta' kulli huma tina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min uħati għalina, li ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammin. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fil-ħames misteru minn tal-batija meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu salbuh wara tliet sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti bismew wieti tgħaddi s'ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semgħek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lill-minu ħati għalina l-addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, ammin. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammin. Slim għalik Sultana. Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għalix għanna turufnati u li tefa, lilek nitnidu, aħna nibku nolfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Jgħamela avukata tagħna, daw għallejna daw klajnejn tiegħek tal-ħnina. Korina għadana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina qaddisa Malla. Biex ikuni soqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti bismewwiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
e kulli t-tint kibis samajda fl-art. Hobsna ta' kulli jumatina l-lum għafrinna d-nubitna, palma naħfru l-minuħati għalina, laddaħannix fit-tġrib, izdaħlisna minn kull deni, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka jinti fost n-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Addisa, Marija, malla t-lopalina mid-imbin, issaw fissija tal-mewtana, amen. Gloria l-missiru, l-liben, l-spirtu, s-santu. Kif kim il-bidu, issaw dejjem, u jibqal dejjem, ta' dejjem, amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Iddaw ta' dejjem, jiddililom. Jistriħu fisslim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Henna lina. Iben alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis alla. Henna lina. Trinità qaddis alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza ummalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safi. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri t-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaħar. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollu kseta. Itlob għalina. Xebba kollu kħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta maħalla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-er. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull ġiba. Itlob għalina. Guarda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta' l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' Sema. Itlob għalina. Kewkba ta' Filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-Morda. Itlob għalina. Ken tal-Midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-Migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-Imniktin. Itlob għalina. Ajnuna tal-Insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarchi. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostoli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob. Sultana tal-Vergini. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċ. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja. Is-smana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja. Henna lina. Tlob għalina qaddisom malla. Biex ikun jistoq innada kluwedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddeja tijek mulej għalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu sina. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu itħol għalina fit-taqbida. Kun inti lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Iraznu għalla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa tagħha fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek alla f'dalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi, kum missier għalina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santu Rocco. Itlob għalina. San Paul Missier. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preca. Itlob għalina. Beato Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repitinna l-fidwa tiegħek. Inti taxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza makolata konċezzjoni taħħa, imbirek it-tluħ glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu taħħa, imbirek Alla fl-Anġlu il-Qaddisin kollha tiegħu.